Permezz ta' inizjattiva mill-MP Peter Aġus, il-Partit Nazzjonalista fakkar l-ewwel anniversarju mill-mewt ta' Francis Zammit Dimek. Dokumentarju ġdid bit-titlu Dak kien Francis. L-eks Ministru Nazzjonalista Francis Zammit Dimek dejjem sostna li kien għalih privileġġ li jkun il-vuċi tan-nies. Dik il-vuċi kienet stmata u rispettata. U dan reġa' kien xieda waqt it-tnedija ta' dan id-dokumentarju li fakkar min kien Francis Feluq l-ewwel anniversarju mill-mewt tiegħu. Il-preżentazzjoni ta' dan id-dokument għal diversi persuni li kienu qrib Francis tul is-snin saret f'lukanda f'taslima fuq inizjattiva tal-Europarlamentari Peter Aġus illi qal li Francis Zammit Dimek ħalla legat warajh li ħaqqu jkompli jiġi rikonoxxut. Semma kif il-Parlament Ewropew qed jaħdem fuq bosta temi li ħadem fuqhom Zammit Dimek, inkluż temi fil-qasam tas-saħħa pad-dijabete u l-ġlieda kontra l-kanċer. F'kemmtejn tal-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sellem il-memorja ta' Francis Zammit Dimek u qal li jiftakru dejjem bħala politiku mhux tal-fajls u liġijiet biss iżda persuna li dejjem wera interess ġenwin fuq kull esperjenza u sitwazzjoni tal-individwi li jiltaqa' magħhom. Dan għal Alex Borg għandu jibqa' eżempju għal kull min jgħix il-ħajja pubblika jew politika. Is-serata kienet preżentata minn Karl Aġus li ħadem mill-qrib ma' Francis Zammit Dimek meta kien membru parlamentari Ewropew.